Inselmulkom nil-għawkom lilkom li ġejtu tgawdu dan l-avveniment daqshekk sabiħ magħna hawnhekk f'dan it-teatru Sertem Żammit fl-Università ta' Malta u lilkom li qegħdin tgawdu din is-serata minn fuq is-settijiet ta' televiżjoni tagħkom u anke lilkom li qegħdin tarawna online minn fuq l-internet. Merħba lilkom il-kollu nilqawkom għat-38 edizzjoni tal-Festival L-Anja tal-Poplu organizzat mill-YTC li hija għaqda volontarja li taħdem għal ġid taż-żgħażagħ Maltin, kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u bl-għajnuna tal-Malta Arts Fund. Insellem lilek, Josephine, insellem lilkom udjenza sala mill-Isbaħ mimlija hawnhekk f'Sertem Żammit l-Università u t-telespettaturi ta' One taħt id-direzzjoni ta' Jason Busuttil. Illum aħna onorati, Josephine, il-fatt li qegħdin niftħu iċ-ċelebrazzjonijiet il-sensiela ta' attivitajiet lill-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali FCN fil-qosor ħadd isimgħu dwarha ħafna matul din is-sena qiegħda propju tiftaħ dawn is-sensiela ta' 63 attività differenti matul din is-sena. Allura din hija l-ewwel waħda bħala l-Anja tal-Poplu. Ma nistax ma nikkummentax dwar dik il-medli sabiħa li propju għadna kemm rajna fil-ftuħ ta' dan il-festival. Fatt, ħafna minnkom mhux forsi tiftakru dawk id-diski verament sbieħ, kanzuletti verament sbieħ li joħduna matul is-snin illi għaddew. U dan huwa fil-fatt il-kor l-Anja tal-Poplu taħt id-direzzjoni. Qiegħda ħdejja jiġifieri Josephine, ħaqqa ċabċipa. ċabċipa lill-istudenti għax veru ħadmu veru bravi. Flimkien ma' l-għajnuna ta' Augusto Kardinali. Naf li dan huwa talent żagħżugħ li jekk Alla jrid aħna ħanipromuovu, ħanisimgħu aktar dwaru fi żmien li ġej u żgur il-ġenituri ta' dawk iż-żgħażagħ ħassuhom gburin illum bit-talent sabiħ li għandhom dan iż-żgħażagħ. Dan huwa festival, Josephine, dan huwa festival biex nitfgħu il kulħadd mod rilassat kemm hawnhekk kif ukoll xkulħadd ikollu daqsxejn friefet u eċitament. Però dan huwa festival rilassanti, jiena dejjem segwejtu, ġifieri kull sena dejjem segwejtu. Huwa festival rilassanti ħafna. Allura lejla nixtiequ ninsew il-kompetizzjoni u nieħdu gost b'din il-mużika u b'dan it-talent u bil-lingwa sabiħa li aħna għandna. Il-lingwa Maltija li għandna nkunu kburin li għandna din il-lingwa sabiħa. Ekku. Fil-fatt, bħalma aħna l-kol drajna issa, dan il-festival dejjem jagħmel aċċenn u jinkoraġġixxi mhux biss kif qed tgħid inti Clint il-kanzunetta bil-lingwa Maltija, lingwa verament sabiħa, iżda wkoll jinkoraġġixxi kanzunetti b'temi soċjali. Forsi l-esperjenzi li ngħaddu minnhom aħna l-Maltin, dak kollu li jdejjaqna l-uġieħ tal-ħajja, daw ix-xewqat tagħna, l-esperjenzi li ngħaddu minnhom. U dawn kollha jiġu rrimati f'dawn il-lirika tal-kanzunetti bil-melodija mbagħad illi nkunu nistgħu ingawduhom matul is-snin u xek. Se jiġri il-lejla ser insegwu 16 il-kanzunetta kollha kemm huma live xiġifieri. Jiġifieri il-mużiċisti kollha u ħataraw mużiċisti, kull strument li ser taraw il-lejla ser ikun qiegħed live. Kull mużiċist ser ikun qed idoq live. U ovvjament bla dubju ta' xejn il-kantanti wkoll ser ikunu qegħdin ikantaw live. Jiġifieri waħda wara l-oħra 16 il-kanzunetta, kliem, mużika, strumenti kollha live għalikom il-lejla. Fil-fatt, din hija waħda mill-karatteristiċi sbieħ ta' dan il-Festival Anja tal-Poplu, illi hawnhekk il-mużiċisti, anzi il-kompożitur u l-awtur u l-kantanti jew kantanti ikunu jistgħu jażlu l-mużiċisti li jridu huma hekk jitilgħu fuq il-palk kif ħataraw issa minn kanzunetta l-oħra nibdew naraw mużiċisti differenti u fil-fatt dan il-festival hekk jagħti il-possibilità il-mijiet ta' kompożituri, awturi, mużiċisti u kantanti jikkollaboraw u jaħdmu flimkien biss ngħidu li għal dan il-festival ta' din is-sena ġew sottometti 71 kanzunetta, ġifieri nistgħu nimmaġinaw kemm kien hemm nies u xogħol warahom dal-kanzunetti. Kemm tiftakar qed ngħid kollox minn moħħok. Ġifieri min jaf dawn is-37 edizzjoni li għaddew kemm mill-aktar kanzunetti u xek. Gawdejna bil-kollaborazzjoni ta' dawn in-nies kollha. Naf li qed nieħdu daqsxejn fit-tur, però mhux ħanejdu ħafna kull darba li ħatarawna fuq il-park, jiġifieri tieħdu x'btajja. Però illum tajjeb ngħidulkom li kull edizzjoni tal-Anja tal-Poplu, Josephine, kif jafu anke telespettaturi u intom li qegħdin hawnhekk dejjem noħorġu CD. Qabel fil-passat fl-1971 meta propju beda l-Anja tal-Poplu imma mhux fuq bażi nistgħu ngħidu kbira kif jagħt illum, kien joħroġ il-każett. Illum għandna CD. U din hija CD li propju illum stess tinsab għal beħ għal prezz ta' 10 euro biss minn hawnhekk minn Sertem Żammit l-Università u anka
minn nhar it-tnejn mill-ġimgħa li ġejja fil-ħwienet ewlenin tad-diski f'Malta Għawdex. Ġifier daw kollha li jixtiequ jżommu tifkira ħelwa ta' dan il-festival l-Anja tal-Poplu jistgħu jixtru dan is-CD. U aħna minn qalbna nawguralkom u nirringrazzjawkom tal-li ħad ixtru din Għallu li is-CD. din jgħidula Digipack. Digipack, mela. Sittes il-kanzunetta u akkumpanjati maħa bħalma jagħmel l-Anja tal-Poplu kull sena joħroġ ukoll il-ktejjeb. Il-ktejjeb li jkun jinkludi il-lirika kollha tal-kanzunetti għaliex huma lirika li ta' min jixtarrom għax il-messaġġi li jkunu fihom verament ikunu messaġġi għandek xtomot ngħidu bil-Malti. Mela, Mela. natu bidu għall-ewwel kanzunetta mis-16 il-kanzunetta li ser nisimgħu il-lejla. Tajjeb ukoll li nintroduċu lil membri tal-ġurija insellmulkom, nawgurawlkom il-ħidma tajba waqt dan il-festival. Dan mhux festival li nagħmlu l-iktar importanza fuq il-parti kompetittiva u aktar festival ta' ħbiberija fejn il-koll naħdmu nikkollaboraw flimkien u nieħdu gost. Però imbagħad ikun hemm dik l-element ta' kompetizzjoni li biex nagħmluh festival biex ngħidu hekk. Għalhekk insellmulkom ġurija. U aktar tard tkunu tafu minn huma wkoll. Tuhom ċabċipa l-ġurija. Ħalli jħossuhom aktar welcome. Ekku, l-ewwel kanzunetta jisimha Mara. Kliem ta' Emil Kalleja Baileys u mużika ta' Andrew Zammit. Il-mużiċisti. Fuq il-pjanu Claudio Teuma Castilletti. Fuq il-baxx James Mikallef. Gitarristi Vincent Saliba u Paul Saliba. Perkussjoni Clayton Gomez. Backing vocalist Rachel Versin u Graziana Aksisa. Sinjuri tkanta Marie Claire Attard Basin.